fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Il-mulej ġej f'din l-Ewkaristija, ġej fil-kelma li jew sejjer jatina, jew inħejju ruħna biex nilqgħu dak li sejjer jgħidilna. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna partikolarment ta' kemm il-darba l-kelma li smajna ma tajniex widen għalija, jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' it-talb tagħna u fit-tjubitek għenna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt ma nitnitsu bit-taħsir tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu, fuqu jistreħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal bil-qawwa, l-ispirtu tal-erf bil-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja, jagħti s-sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat lill-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xofteħ joqtol il-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà l-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, u jgħixu flimkien l-oġol u l-ferħ lill-jum, daqsxejn ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien, u l-freħ tagħhom flimkien jistrieħu. Lill-jum bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-selb, u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni, wanqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija il-ard bl-arfin tal-mulej bħalma il-baħar u miksi bl-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għal popli, lilu ifittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u wislim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u wislim għal dejjem ta' dejjem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek ngħidu flimkien. Il-ġustizzja u wislim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u wislim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isalta minn baħar sa baħar u mixmajjar sa truf l-art ngħidu flimkien. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u wislim għal dejjem ta' dejjem. Għax hu jeħles lill-fqir li sejjaħlu u l-imsejkel li m'għadux min jgħinu. Iħenna d-dajjef wal-fqajjer, il-ħajja tal-fqajrin isalva ngħidu flimkien. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u wislim għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbirku l-ġlus kollha tal-art. Il-popli kollha isejħulu ħini. Ngħidu flimkien.
tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-slim għal dejjem ta' dejjem. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek Missier Sit is-sema u l-art għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u den u wrejthom li ċkejknin. Iva Missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lilej minn missieri u ħadd ma jaraf min hu liben ħlif il-missier u anqas min hu l-missier ħlif liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxiepli u qalilhom wieħedhom: ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Kemm hi sabiħa din il-frażi li jagħtina Luqa. Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Irrispondejna fis-Salm. L-istess l-ewwel qari Iżajija, ir-rimja li toħroġ mill-għerq ta' Ġesse. Huwa dak li qegħdin naraw hawnhekk simbolikament f'din is-siġra. Il-wiċċ ta' Ġessa isfel, ir-rimja titla, imma r-rimja minnej hija l-Verġni Marija li twarrat minn ġufa u tagħtih lid-dinja lil Kristu. U forsi tajjeb nistaqsu, imma dan il-jum tal-mulej meta ħajkun? Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Meta jiena u jint qegħdin naraw dinja imqalba. Dinja mimlija bil-gwerer, bil-ġlied, bl-inġustizzi. Il-mulej Ġesu, inti dawn il-ħbejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u rejthom li ċkejknin. U li min huma dawn il-ħwejjeġ? Mhumiex tant idijat jew intuizzjonijiet, imma hija l-preżenza ta' Kristu nfisha. Għalhekk Ġesu jgħidilhom: ħenjin intom li qegħdin taraw. Il-profeti kienu xtaqu jaraw dan il-jum, xtaqu iħossu l-preżenza ta' Alla. Iveżies il-paċi nistgħu ngħixuha jekk kemm il-darba jien bħal Verġni Marija qalbi hija mimlija bil-kelma tiegħu. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-Ispirtu Santu. Tafu għaliex hawn il-gwerer fostna? Għaliex il-bniedem battal il-qalbu u imlija bih innifsu. Warrab lill-Alla u imlija bl-egoizmu tiegħu. Warrab is-sens
ta' qadi ta' servizz biex mela l-qalbu bil-poter u bil-ħakma. Ejjew nitolbuh din il-grazzja f'dan l-avvent. Il-bniedem li għandu l-Alla f'qalbu ikun tassew rimja li ġġib il-paċi u s-sliem. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu. Ħatkun dejn it-talba tagħna. Mulej jibgħat l-Ispirtu tiegħek fija biex il-kelma tiegħek twarrat fil-ħajja tiegħi u tagħti l-frott. Il-mulej Ġesu ġej fostna biex hu nissel fina s-sliem permezz ta' kelmtu. Ejjew nitolbuh u ngħidulu flimkien, tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek mulej, għal poplu Nisrani, biex waqt li jilqa' id-don tal-Ispirtu Santu iħallih jaħdem fih biex il-kelma ta' Alla li lilu twaslet tagħti l-frott. Nitolbu għal dawk kollha li huma responsabbli biex jarfu li dak kollu li jiġi mogħti lilhom mhuwiex biex huma jaħdmu fuq il-popli, imma biex huma iservu lill-poplu u jkunu strumenti tal-paċi tal-mulej. Nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin isofru l-inġustizzja, d-diskriminazzjonijiet biex jiġu imħarsa d-drittijiet ta' min hu ċkejken, anke tat-tarbija fil-ġuf. Nitolbu mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija inħallu lil Marija tgħallimna kif għandna nagħtu l-ħajja lill-kelma tiegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ejja mulej, u fil-waqt li nistennew il-miġġa ta' ibnek, għatina id-don tal-ferħ għad-dejs tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Fostna mulej biex tifdina midnu. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-kobor tiegħek, il-qajt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslowx il-merti tagħna, għatina l-għajnuna jent fil-ħnina tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, nizzoħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna,
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel, fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli mal-qtajja kollha tas-sema aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Murija Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfran ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull imkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda ruħi tkun infejqa. Jew noqogħdu ftit mumenti fis-skiet. Is-skiet mhuwiex ħin vojt, imma huwa żmien mimli bil-preżenza ta' Alla li jinsab fina. Jew hekk illum jitolbu fuqna u fina l-qawwa tal-Ispirtu biex il-mulej jagħti l-ħajja il-kelma li huwa stess xandrilna. Nitolbu
Issa li ħadna dal-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bis-sehem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bilgħaqla lis-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien hekk tliet Avamarijiet jitolbu lilhomna Marija biex tgħinna ħalli dan iż-żmien tal-Avvent ngħixuh fil-veru sens tiegħu. Ikun żmien li lilna iġeddidna fi Kristu. Żmien fejn jiena u int naraf nagħti ħajja aktar fil-prattika il-kelma li l-mulej jagħtina. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.